il-Partit Laburista u b'mod partikolari il-kap tal-Oppożizzjoni qiegħed juri li huwa effettivament l-awtur ta' manipolazzjoni politika u fl-istess waqt tidher lead tal-kap tal-Oppożizzjoni stess illi qiegħed jorganizza frame-up politiku. F'konferenza tal-aħbarijiet l-għada li l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista approva b'mod unanimu mozzjoni li teħles li Richard Kakija Caruana minn kull akkuża, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Burch Olivier qal li din il-manipolazzjoni politika bdiet meta Muscat ressa il-mozzjoni ta' sfiduċja f'Kakija Caruana fil-Parlament. Paul Burch Olivier qal ukoll li f'dan il-każ Muscat inqabad f'gidba. Dan peress li fuq l-Istazzjon Nazzjonali Muscat qal li jinvestiga l-allegazzjonijiet li saru kontra Richard Kakija Caruana u qal li l-allegazzjonijiet huma veri. Inti bħala mexxej Laburista investigajthom dawn Investigajthom. Kif investigajthom? Investigajthom billi tkellimt ma' persuni li kienu involuti fil-gvern bejn is-96 u 98. Xi riżultali? Ir-riżultali li kien hemm okkażjonijiet fejn is-Sur Kakija Caruana ipprova jinoġob ma' esponenti tal-Gvern Laburista mhux bil-forsi rnexxielu. Iżda wara x-xhieda li nstemaw fl-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ħareġ fiċ-ċar li ma kien hemm l-ebda provi kontra Kakija Caruana. Hija ħasra wkoll kif in-nies illi tefgħu il-ġebla wkoll ħbew idejhom. Gidba oħra ta' Muscat toħroġ fiċ-ċar f'dak li qal fil-konfront ta' Alfred Sant. Muscat qal li Sant kien konxju b'dak li allegaw Joe Mizzi u Carmenu Vella. Alfred Sant iżda ċaħad dan u qal li sar jaf b'dawn l-allegazzjonijiet biss fl-aħħar jiem. Il-Partit Laburista baqa' dak illi kien 30 sena ilu ma jinbidilx u mill-istil li rajna tul dawn il-ġranet u tul dawn il-ġimgħat jidher ċar illi il-Partit Laburista ma jridx jinbidel. Il-laqgħa tal-Eżekuttiv sostna Paul Burch Olivier kienet eżempju ċar ta' kemm il-Partit Nazzjonalista u partit miftuħ li ma jagħmel sarima ma' ħadd u li fih danu kulħadd għandu dritt iressaq l-argumenti tiegħu. Il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista se tkompli tiffoka fuq dak l-aktar importanti għall-familji Maltin, il-jobs, l-edukazzjoni u s-saħħa.